Waqt li f'dawn il-jiem hija prassi li jiftaħ l-istaġun tal-insib, din is-sena n-nassaba jinsabu fuq ix-xwiek jistennew deċiżjoni dwar il-ftuħ tal-istaġun. Madankollu bid-differenza snin li moddija, din is-sena minn ċertezzi kbar fost il-komunità tan-nassaba fid-dawl ta' deċiżjoni li ttieħdet mill-Qorti Ewropea dwar l-insib tal-asafar tal-għana. Din id-deċiżjoni hija mistennija li jkollha impatt ukoll fuq l-insib tal-Pluviera u l-Malvizz, kif il-Kummissjoni Ewropea kienet stqarret li qiegħda tistenna l-eżitu tad-deċiżjoni fuq l-insib tal-asafar tal-għana. One News żar ħanut fir-Rabat u tkellem ma' bosta nassaba dwar dan id-delizzju, evidenti fuq wiċċhom id-dispjaċir għas-sentenza tal-Qorti Ewropea. Imma xi ħaġa ma jistgħux jirranġawna lilna allura jirranġaw il-kulħadd. Il-kulħadd irranġaw. Lienna biss allura ma jistax itina meta postijiet oħra nsemmihom Franza qed jgħidu li jonsbu, Spanja jonsbu. Allura aħna biss ma nonsbux. Clint Zara nassab żagħżugħ għallilu jmur jonsob sa minn xkunitu. L-insib jiena trabbejt mal-kuġin u mad-dadi kien joħod minn dokon żejt. Jien qasa xogħol issa magħmur. Nieħdu l-lif aħna nippreparaw l-lif minn sena qabel. Ma nafx ħanaqbdu nagħmlu mingħajr da delizzju jien u sħabi kollha li jkunu hawn ġaħujnet oħra. Kontra tal-perċezzjoni ta' ħafna Busuttil spjegalna kif l-asfur huwa l-minn mitajnejn in-nassab u tul is-snin huma jaraw li l-asafar li jkunu qabdu jkunu ndukrati bl-aħjar mod possibbli. L-asfur barra jgħix 3 snin. U ġadari bil-mediċina li ntuħu u nagħmlu jgħix 6 snin 7 snin. Diversi nassab oħra stqarrew ukoll id-dispjaċir tagħhom dwar kif il-Partit Nazzjonalista kien daħaq bihom wara li fl-2004 kienu twedu saħansitra ntbatulhom itri li d-delizzju tal-insib kien se jissaħħaħ, madankollu r-realtà kienet differenti ferm.